Bdiet ir sena minn tut l-ewwel ġebla tal-iskola primarja fl-Imsida. U minkejja l-wenda li t ta' fjannar din l-istess binja għandha ġebel u saf. U minkejja l-kritika kun li t hemm kaġun dan id l-erba' filgħodu l prim Ministru Robert Tabela u l-Ministru tal-Edukazzjoni Clifton Grima żaru x-xogħol li qed isir. Li ma' żjara saret bla media tant li nħoloq paniku fost in-nies ta' Bela meta raw il-kamera ta' Net News fuq barra tas-sit fejn għaddej x B'roberta Bella jażal li jahrab kompletament l medja tana u ma ebda mistoqsijiet, tant li ddaħħal nħareġ missit bil karotza Dan istazzjon xorta staqsal il-Ministru Grima dwar ix-xogħol li għadwi Karkar f'din l-iskola li ilha tiġi mwiegħda elezzjoni elettorali wara l-oħra, bit-tweġiba tiegħu turina biċ-ċar li meta se tkun lesta li tilqa' l-istudenti fihom. Falħajqgħu jistennew. Nitkellmu meta jitlu tfalta, jef? Thank you. data meta Għazat, ma s-sena għandat naċa Din is sena Ma għandek xieġi fjeri għazat periodu. Data għazat ti, un bat namlu l-open ikun istednu kom, grazzi. Lokali tal-Imsida li kienet s-sarid f'ġunju li mistoqsi mill-Minority Leader Charles Salvaggi dwar din l-iskola, l-Kunsilir Laburista Manuel Brinkat kien għarra fl prezenti li din kalla tkun l sana sal-axħar ta' t-ġembru li għaddu. Bil-Ministru, issa, imullura minn din il-wedam il-target u għalli s-sanaqra li diċemblu, il klassi kolla. Mux l-esti biex jħeddu, mux id-dew. L-esti biex jħeddu. Biex jħeddu l il-ħol. Għatmat li fjannar diħli l-istudenti d-dajjem għamil referenza għas-sena 2024. Fl-2022, sentajn għara li bedda dan il-proġent li ftit bini li kien tenna f'dan sit kien reġat waqa. U kollu s-sar terrapin għara li x kien sar għazin. Skola li gverna Buristajn jwijet sa minn qabel l-2019 tan si sallu min bidlu tlit ministri tal-edukazzjoni u lebda minnum għadu ma wassal dan il-proġett għat l-estijat b'detriment detriment għat u l-familji tal-imsidam.